Awwissu 2015, xahar li fih inħolqot ALS Malta, fondazzjoni li matul dawn is-sentejn kisbet suċċess wara ieħor fejn tidħol kuxjenza dwar din il-kundizzjoni u ġbir ta' fondi għar-riċerka. Kollox beda mill-famuża Ice Bucket Challenge li sentejn ilu irrenjat b'saħħa kbira fuq is-siti soċjali u l-midja. Din kienet l-ewwel attività li permezz tagħha ALS Malta nediet l-impenn tagħha għal ġbir ta' fondi. Hawn b'kollox kienu nġabru 6,100 euro, flus li kienu ntużaw sabiex jgħinu programm ta' studju fl-Università ta' Malta dwar kundizzjonijiet newroloġiċi. Minn sentejn ilu l-hawn l-affarijiet imxew ġmielhom, hekk kif mill-ewwel ġbir ta' madwar 6,000 euro, f'sentejn ALS Malta ġabret l-ammont kolossali ta' madwar 2 miljun euro. Dan kollu grazzi għal attività wara oħra li varjaw minn kunċerti għal dimostrazzjonijiet ta' saħħa. Grazzi għall-isforzi ta' ħafna volontiera fi ħdan ALS Malta, tul dawn is-sentejn irnexxiela toffri għażla vasta ta' servizzi professjonali u dedikati flimkien ma' apparat mediku avvanzat ħafna. Matul dal-aħħar sentejn rajna li noffru bosta servizzi lil pazjenti kollha li huma malquta mill-kundizzjoni tal-ALS. Servizzi li huma dedikati, professjonali u ta' kwalità. L-idea hija li ntejbu l-kwalità tal-ħajja tal-pazjenti kollha tagħna. Dan mhux kollox kif din l-organizzazzjoni imbuttat sabiex jitwaqfu diversi proġetti ta' riċerka fl-Università ta' Malta kif ukoll nediet l-ewwel borża ta' studju f'livell ta' dottorat. Intant ammont mill-fondi wkoll inżamm sabiex jintuża għal ftuħ tal-ewwel dar residenzjali ta' ALS f'Malta.